Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-reżis l-lum qegħdin nofru dil-Quddisa għar-Ruħ Marju Gawċi. Jekk illum il-ħamis ta' wara l-erba' tal-Irmiet qegħdin f'din il-mixja speċjali tar-Randan Imqaddes ejjew nitolbu l-mulej llum inħarsu lejn anfusna. Inħarsu aktar mill-fond lejn il-verità tal-ħajja tagħna. Mhux biex naqtaw qalbna, imma biex insibu aktar lil nfusna u nlaqqgħu ir-realtà tagħna ma' dik ta' Ġesu. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasmu. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej id-dawl tiegħek qabel ma nibdew il-ħidmiet tagħna u għenna aħna u nagħmluhom biex kull ma nagħmlu ikun jibda minnek u fik jintemm. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Ara, jiena llum qedlek quddiemek il-ħajja u l-ġid, il-mewt u id-deni. Issa jekk tisma' mill-liġi tal-mulej Alla tiegħek li qiegħed nordnalek illum, li tħobb lill-mulej Alla tiegħek, li timxi fit-triqat tiegħu u li tħares l-ordnijiet u l-liġijiet u d-digriti tiegħu, inti tgħix u titkattar u l-mulej Alla tiegħek ibirkek fl-art li inti sejjer fija biex taħodha f'idejk. Imma jekk qalbek iddur u ma tismax, tintewa u tqim Allat oħra u taqdihom, jiena ngħidilkom illum li tinqerdu żgur. Ma ddumux żmien twil fuq l-art li jien se taqsam il-Ġordan biex tidħol fija u teħodha f'idejk. Insejjaħ illum is-sema u l-art b'xhieda kontrikom, il-ħajja u l-mewt li jien illum qiegħed quddiemek, il-barka u s-saħħa. Għażel il-ħajja biex tgħix int u nislek billi tħobb lill-mulej Alla tiegħek u tisma' il-kelma tiegħu u torbot qalbek miegħu għax din ħajtek u t-tul ta' jiemek li tagħmmar fl-art li Alla ħalef li jagħtija lill-missierietek, lill-Abram, lill-Iżak u lil-Ġakob. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali, ħini il-bniedem illi qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin il-bniedem li ma jimxiex fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin,
li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej hija l-għaxqa tiegħu u lejlu nar jaħseb fil-liġi tal-mulej. Ngħidu ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu u bħal siġra imħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma illi tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx. Huwa jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjar ar-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu ħieni l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Glorja u tifħir lilek Kristu. Indmu jgħid il-mulej għaliex is-saltna ta' smewiet waslet. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jeħtieġ li bin il-bniedem ivati ħafna, jiġħduh ix-xjuħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Darba qal lil kulħadd: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvaha. Għax jiswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha imbagħad jintilef jew jinqered. Il-kelma tal-mulej. Hekk f'dan ir-randan imqaddes kif għedna fil-bidu tal-Quddisa, hekk l-importanti mhux li nippruvaw aħna nagħmlu xi ħaġa, imma l-importanti hu li niltaqgħu magħna nfusna. Fil-fatt fis-Salm x'għadna kemm qrajna. Ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Hekk quddiem Alla aħna nistgħu nagħmlu xi affarijiet, però dak kollu li nagħmlu qegħdin nagħmluh b'affarijiet li huma tiegħu. Jekk jien ngħid ser nagħti karità 100 euro, dik il-100 euro fl-aħħar mill-aħħar laqqas mi tiegħi hi mislufa. Jekk jien ngħid ħa niddedika 5 sigħat għal ħaddieħor b'għajnuna b'karità, nista' ninduna li l-ħajja, l-istess ħajja, laqqas mi tiegħi. U jekk nindunaw b'dan kollu, nindunaw li anke n-nuqqas tiegħi nirrid nagħtih bil-forsi l-Alla biex jieħu ħsiebu hu. U din teħodna u tressaqna lejn il-verità ta' x'nistgħu nagħmlu f'dan ir-randan imqaddes. Kif ġieli spjegajna l-kelma konverżjoni tfisser tmur lura. Il-proċess li tikkonverti u li tneħħi iż-żejjed minn fuqek. Immaġina għandek skultura sabiħa ta' statwa, jkunu qegħdin jagħmlu xi xogħol u jwaqqgħu bis-siment fuqha. Xi trid tagħmel biex dik l-istatwa terġa' tieħu l-ħajja tagħha? Bil-mod il-mod tneħħilha dak iż-żejjed li jkun inġema' fuqha. U x'hemm isbaħ milli dik l-istess statwa teħodha għand l-iskultur li jagħmilha u li jaf eżatt l-immaġni li hemm taħt biex hu bil-qalbu ineħħi dak iż-żejjed li nġema' fuqha. Issa jista' jkun tort tagħha, jista' jkun tort ta' ħaddieħor, jista' jkun kien hemm xi ħadd poġġija f'post ħażin jew insertata għaddejja minn post ħażin. Il-kawżi jistgħu jkunu ħafna, però l-aħjar persuna biex tneħħilha dak iż-żejjed li jkun inġema' fuqha u l-awtur tagħha. U din teħodna għal dak li rrispondejna flimkien fis-Salm.
ħin il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Din l-istedina ta' dan ir-randan li jien nirrikonoxxi li l-nifsi, nirrikonoxxi x-xejn tiegħi, in-nuqqas tiegħi, id-dnub tiegħi u anke t-tajjeb tiegħi. U dak li għandi immur bih quddiem il-mulej biex il-mulej it-tajjeb jużah u ikatru kif rajna kemm il-darba fil-Vanġelu, ftit ħobs u ftit ħud u bihom jagħmel festa, jitmelu f'ta' nies. U jekk inġemgħu xi affarijiet żejda fuqi li mhux iħalluni niddi skont kif ħalaqni l-mulej, bil-mod il-mod u inneħħihom. U dan hu proċess li jieħu żmien u ġieli jweġġa' din teħodna għal dak li qrajna fil-Vanġelu. Fil-Vanġelu xedna. Min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalva. Jekk jien noffri ħajti lill-Alla bis-sabiħ u bl-ikraħ tagħha, inkun nitlifha. Aħna ħafna drabi inħossuna si kultant komdi jekk nikkontrollaw xi ħaġa. Jekk jien it-tfal iġibu magħhom ruhom miegħi jew ruhom fid-dinja skont kif jidher li moħħi, inħossni aħjar għax inħossni taħt kontroll. Jekk il-mara r-raġel jagħmlu li ngħid jien, naħseb li ħanħossni komdu għax inkun taħt kontroll. Però fil-verità fir-relazzjoni tagħna malli jekk nippruvaw anke nikkontrollaw l-affarijiet, mhux qed ngħid li mhux sew li wieħed ikollu ftit dixxilpina u jgħid ħammur il-qudiesa ta' 8:30, ħanejt ir-rużarju fil-5 ta' filgħaxija. Dawk huma affarijiet importanti li wieħed ikollu programm. Però mhux iżejjed. Għax waħda mill-affarijiet l-iktar importanti tan-nisrani hi l-flessibilità. Il-flessibilità li tħallik miftuħ għall-Ispirtu Santu biex l-Ispirtu Santu mbagħad jigwidahak bil-mod il-mod fil-ħajja tiegħek u jsuqlek il-ħajja lejn it-triq ta' sliem jgħidilna s-Salm. U Ġesu illum fil-Vanġelu jfakkarna ħaġa oħra. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu kif diġà għedna, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min isalva l-ħajtu jitlifa, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalva. Jerfa' salibu kuljum. Jekk ikonna idea ta' xi ħajja nisranija fl-arja li m'hemmx diffikultà, dik forsi ma tkunx l-idea li prova jagħtina Ġesu. Mill-banda l-oħra, laqqas għandu jkollna ħajja salib minn filgħodu sa fil-għaxija il-ġimgħa kollha s-sena kollha. Jekk kien hemm dak l-estrem imbagħad wieħed irid jifli u jara x'inhu jiġri. Għax forsi hija f'xi sitwazzjoni laqqas Alla ma jridu fija. Għalhekk jew nitolbu l-mulej llum jenna nkunu konxi aktar tagħna nfusna, jekk nirrikonoxxu s-salib nerfgħuh, nimxu bih wara Ġesu, għax jekk nimxu bih wara Ġesu iwassalna għal glorja, però fuq kollox ejjew ma nibżgħux impoġġu lilna nfusna kif aħna bis-sabiħ u l-ikraħ tagħna quddiem il-mulej. Imbagħad hu bil-qawwa tiegħu jibdilna u jressaqna aktar leħ u jagħti skop lill-ħajja tagħna sakemm ġurnata waħda niltaqgħu miegħu fis-sema. Fiskiet nitolbu fuq dan. U s-sanqu bil-wifqa u resqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier ħanina l-Knisja, l-Papa, l-Isqifijiet, is-Saċerdoti, il-Katekisti, dak kollha li huma involuti fl-azzjoni pastorali tal-Knisja. Kun magħhom mulej u għejnhom jimtlew aktar bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għalina l-koll biex fil-mixja tagħna bħala bnedmin u bħala nsara ma nibżgħu qatt inħarsu lejn anfusna u ma nibżgħu qatt mis-salib imma naqbduh inħadnuh u nimxu warajk bih. Nitolbu.
Irresqulek Missier ħanin ukoll il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju kif ukoll dawk li qed seguna permezz tal-internet. Ilqaħħom għandek, kun int il-konsolazzjoni tagħhom, mod speċjali għal dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu di bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fir glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fi ħnina tiegħek mulej, ħares l-offerti li qegħdin fuq l-artal tiegħek. Għatina l-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaxin ta' kull sena lill-fidili tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex bħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom. Jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdid u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Qaddis, Qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobb sradd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċ reġrat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ l minn tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalb tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr, għax oġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Marju, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-midja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li int trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla. Neħidnu bit ta' dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Al meu, ikun dan
poplu tiegħi, tgħidli fiex ħadd jinqassekina. Ħaddi jien ġejt imsallam, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħaddilek, għalija kol tibni u jien missierek, bil-ħalezza taħt biġenbi, lejn tħajtek l-aħħar karta poplu tiegħi, tgħidli fiex ħadd jinqassekina. Ħaddi jien ġejt nisħallam, dur lejja mill-ġdid, jekk sobina. Saba kollha daw li triqu nejtek, il-mam il-blad ġiri il-profetek, il-ħal ġejt ejt jien, għaliex malajr insejt poplu tiegħi, tgħidli fiex ħadd jinqassekina. Ħaddi jien ġejt imsallam, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Nitolbu. U għalla tista' kollox, intajtna l-barka tad-don qaddis tiegħek. Fiċ-ċokolta nitolbu b'dan l-istess don, insibu dejjem il-maħfra u s-salvazzjoni. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikiħa, l-om dejn bina fid-batiħa, fuq salibi mit-teneten, ta' din l-om il-qalb maqsuma, dak li mrar bluġieħ mitmuha, kifet sejfin kem batiħa f'qalb uġuħa, li madwejja jifniħa, ħasset l-om jimbirka. Meta jmut il-ġisem tagħna, ħamelin li r-ruħ tissana, dawlu seb il-ġen